Id-djar Maltin f'dan iż-żmien tas-sena jieħdu xejra differenti b'tiżjin u dekorazzjonijiet ta' żmien il-Milied. Min jibda kmieni min iħalli ftit tal-aħħar tant li saħansitra iqabbad lil min iżejjenlu sabiex ikollu riżultat mixtieq. Kristina Bellizzi qalet lil TVM News li kull dar fiha l-istil tagħha u ssib min jarma aktar kmieni minn oħrajn. Kun biżi mill-aħħar ta' Ottubru nibdew narmaw voldieri ma neqafx u l-aħħar Christmas li narma jisu second week of December. Kun hemm dawk in-nies li jarmaw aktar qabel lejn l-aħħar ta' Ottubru għax ovvjament ikunu jħobbu vera il-Milied. Hemm nies li jkollhom djar kbar, allura jarmaw lek pereżempju waħda jinnaf pereżempju fil-kċina, l-oħra pereżempju fil-living, fil-kamra ta' tfal. Nies forsi koppji jkunu għandhom kif jiżżewġu. Kollhom id-dar tagħhom ġdida, jkunu jridu xi ħaġa differenti, xi ħaġa moderna, kultant anke pereżempju Christmas trees purple. Ovvjament, jkun hemm pereżempju min ikun irid Christmas tree kollha fuq is-silver, jew kellha pereżempju kollha fuq jiena f'gold kollha. Ssib ħafna kulħadd three shades of pink pereżempju. Kristina tgħid li din is-sena kien fl-aħħar mument li ddeċidiet iżżejjen is-siġra tagħha stess. Milied inħobbu ħafna jiena, inħobbu ħafna u nibda narma kmieni, mitini ferħ kbir. Sfortunatament ma tix nħobbu bħal qabel, ngħid il-verità, ma l-iktar persuna l-qalbi mi titli ftit ta' xurilu, fil-li din narmaw, fil-li kollox siżjin, edin għand il-mama fil-li fl-24 ta' Deċembru ħassa ħażin in-nanna, daħan jani ġristar u ftit ta' żmien wara ħallitna. Mbagħad tkun pożittiva, daw qegħdin ħarsu minnaħa l-oħra u ma rridux jarawk imdejqa, ftit kuraġġ, għandejt narma u nħoss naqra żgħira aħjar. Kristin tajt li kull siġra jkollha timbru partikolari, iżda l-aktar meta koppji jiddeċiedu li jiżżewġu apposta fi żmien il-Milied u t-tiċċinata l-laqta taż-żewġ ċelebrazzjonijiet flimkien.